Fortunatament fl-aħħar sigħat f'pajjiżna ġie rreġistrat l-anqas ammont ta' każi pożittivi ta' COVID-19 sa minn Lulju li għadda. Dan wara li bejn il-ġimgħa u s-sibt instabu 6 każi ġodda. Fuq Facebook il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li fl-istess perjodu fi 11 persuna oħra. Madankollu jibqa' mhux ċar kif din iċ-ċifra tista' tkun ikkonfermata, hekk kif l-aħħar ġimgħat il-Gvern iddeċida li ma kienx hemm aktar il-ħtieġa ta' swob wara ġimagħtejn kwarantina biex ikun ikkonfermat li l-persuna tkun fieqet. Fl-istess waqt fl-aħħar sigħat fortunatament ħadd ma tilef ħajtu kawża tal-virus bil-vittmi f'pajjiżna mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tas-sena li għaddiet jibqa' 417. Fellu il-15 xahar mill-ewwel każ it-total ta' każi pożittivi f'pajjiżna jammonta għal 30,438 bil-każi attivi issa niżel għal 247. Sa dan it-tant mit-tnejn f'pajjiżna se jkunu qed jiftħu mill-ġdid ir-ristoranti għalkemm b'mod limitat sal-5 ta' wara nofsinhar u b'mhux aktar minn 4 persuni madwar mejda waħda. Min-naħa l-oħra l-Gvern Ingliż ħabbar li Malta ma ġietx inkluża fil-Green List tar-Renju Unit. Dan minkejja li fl-istess jum il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li kien konvint li l-Gvern kien kapaċi jikkonvinċi lill-awtoritajiet Ingliżi biex Malta tkun f'din il-lista ta' pajjiżi meqjusin bħala siguri. Il-Gvern Ingliż elenka lil dawk il-pajjiżi li n-nies li jkunu qed jivvjaġġaw minnhom jistgħu jidħlu fir-Renju Unit mingħajr ma jkollhom jagħmlu kwarantina. Fosthom l-Awstralja, il-Portugal li tinkludi l-Gżejjer Madeira u l-Azores, New Zealand, Singapore, il-Brunei, l-Iżlanda, il-Gżejjer Faroe, Ġibilta, il-Gżejjer Falkland kif ukoll Iżrael. Malta baqgħet fil-lista l-oranġo tar-Renju Unit u għalhekk persuni li minn pajjiżna jivvjaġġaw lura lejn ir-Renju Unit iridu jagħmlu 10 tim kwarantina. Dan hu fattur li bla dubju se jaffettwa mhux ftit il-bookings mis-suq Ingliż. Fil-fatt brabta ma' dan fi stqarrija l-MHRA saħqet li din is-sitwazzjoni se tħalli impatt negattiv fuq is-settur tat-turiżmu f'Malta għall-anqas għal Ġunju. Jekk din is-sitwazzjoni ma tiġix indirizzata b'mod urġenti, allura s-settur turistiku f'Malta jitlef dak li kien jidher li hu bidu tajjeb mal-istaġun tas-sajf. B'kuntrast mill-ħadd li ġej, il-Ġermanja se tneħħi lil Malta minn fuq il-lista ta' pajjiżi ta' riskju. Dan ifisser li t-turisti li jirtornaw Malta mill-Ġermanja m'għandhomx bżonn joqogħdu fi kwarantina.